Lir-Reġina Eliżabetta II kienet tħobb ħafna l-fjuri huwa sigriet magħruf. Għal 4 ġenerazzjonijiet sħaħ Aldo Muscat u l-familja tiegħu fornew il-fjuri lir-Reġina minn mindu kienet toqgħod hawn Malta meta kienet għadha żagħżugħa u kull meta żaret pajjiżna minn dak iż-żmien l-hawn. Għalkemm hemm nikked bil-mewt tar-Reġina huwa fl-istess ħin sodisfatt ħafna li mhux biss iltaqa' magħha iżda wkoll kellu x-xorti li jkollu konverżazzjoni magħha fl-2005. Meta tkellem ma' One News, Aldo Muscat irrakkonta li l-forniment tal-fjuri lir-Reġina beda mill-bużnannu tiegħu minħabba li huma għandhom negozju tal-fjuri. Kien propju Lewis Mikallef, il-bużnannu ta' Aldo Muscat, illi forna l-fjuri lil dik illi dak iż-żmien kienet il-Prinċipessa Eliżabetta meta kienet toqgħod f'Villa Gwardamanġa. Spjega mbagħad kif mingħand bużnannuh ir-responsabbiltà mxi tal-ant missieru Philip Muscat, illi provda l-fjuri għar-Reġina fi żjara li għamlet f'Malta fl-1954. Fl-1967, meta reġgħet żaret Malta bħala familja reġgħu fornew il-fjuri. U qal ukoll li waħda mill-isbaħ esperjenzi tiegħu kienet fil-laqgħa tal-mexxejja tal-pajjiżi tal-Commonwealth magħrufa bħala CHOGM li saret f'Malta fl-2005. Wara mbagħad fit-2005 kien hawn iċ-CHOGM u jiena ġejt inkarigat li jiena ħadd imbagħad il-business wara missieri u ġejt inkarigat biex narma il-venue ta' filgħaxija il-pranzu li għamlet minn Buckingham Palace kont inkarigat biex narma. Minn barra li kellu l-opportunità li jforni l-fjuri lir-Reġina fl-2005, kellu koll l-opportunità li kollu konverżazzjoni magħha. Kelli l-okkażjoni li nkellimha wara il-pranzu tal-CHOGM u għattila fuq servizz li l-bużnannu tiegħi u missieri waqt il-żjarat tiegħek waqt li kont Prinċipessa u Reġina tajniha s-servizz u għamilt forsi naf dak 3-5 minuti inkellimha. Aldo Muscat qal li jinsab grat immens li kellu din l-opportunità. Barra minn hekk huwa wkoll ta' onur kbir anki għall-kumpanija tiegħu illi ta' dan is-servizz lir-Reġina Eliżabetta II. Grat għal-Reġina personali u grat għall-kumpanija tiegħi li kelli l-opportunità għal daw snin twal li nkunu għas-servizz tagħha.